Fil-Parlament il-Ministru Tonio Fenek iddikjara li għandu 1974 sem tal-BOV li skont il-valur tas-suq bħalissa flimkien jiswew aktar minn 5,500 euro. Għandu wkoll kważi 23,300 euro fi stoks tal-Gvern u l-bank għandu depożitat 23,447 euro. Tonio Fenek għandu wkoll self ta' 147,800 euro. Is-sena l-oħra Tonio Fenek f'sena għala aktar minn 84,300 euro. Ma dawn għandu wkoll proprjetà u garax f'Ħalbalzan. Il-Ministru Giovanna De Bono ddikjarat li għandha żewġ proprjetajiet fin-Nadur u mezzonett fil-Ħamrun. Giovanna De Bono għandha 1060 metru kwadru art li parti minna tista' tintuża għal żvilupp fin-Nadur. Fil-bank Giovanna De Bono għandha aktar minn 87,000 euro u għandha 30,000 euro f'self xi tħallas. Is-sena li għaddiet Giovanna De Bono għalat aktar minn 86,000 euro.